Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi, kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser immorru lura kważi 100 sena. Ser nitkellmu dwar ġurament falz u attentat taqtil li t-tnejn kellhom fil-mira tagħhom lir-raba Prim Ministru ta' Malta, Gerald Strickland. Kienu ġrajiet fuq fom kulħadd. (1927) Is-sena li fiha Charles Lindbergh sar l-ewwel persuna li qasmet min-naħa l-oħra tal-Oċean Atlantiku minn New York sa Pariġi permezz ta' ajruplan titjira ta' kważi 6,000 kilometru li ħadet ftit aktar minn 30 siegħa. And at 7:52, the Spirit of St. Louis began to roll down the muddy runway. Would it get off the ground or would it crash at the end of the runway? Twice its wheels left the ground, only to return. And then the plane was airborne. It was 7:54 Eastern Daylight Time, the morning of May 20th, 1927. 3,600 miles to Paris. F'Malta, fl-1927 kien inawgurat fil-Belt Valletta il-monument tal-assedju l-kbir, xogħol ta' Antonio Shortino, waqt li nfetħet it-triq Duke of York ukoll fil-Belt Valletta, li minħdejn il-monument tal-gwerra twassal għal quddiem il-Berġa ta' Kastilja li eventwalment ingħatat l-isem ta' Vjal Ġilor Mukassar. L-1927 tibqa' nfakra wkoll għat-tielet elezzjoni ġenerali li saret f'Malta. Elezzjoni li tibqa' magħrufa l-aktar għal każ ta' Terinu. L-elezzjoni ġenerali saret il-ħadd it-2 u 3, 7, 8 u 9 ta' Awwissu. Is-sibt 6 ta' Awwissu fis-6 ta' filgħaxija, ċertu Ettore De Bono ittieħed fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Berġa ta' Aragona minn fejn il-Partit Nazzjonalista kien qed imexxi il-kampanja elettorali tiegħu. Fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, De Bono iffirma affidavit. L-affidavit kien jgħid li snin qabel De Bono kien imqabbad iservi ta' waiter minn xi ħadd li sa dak iż-żmien kien laħaq miet fl-Oġġa tal-Mażuni fil-Belt Valletta f'ħames ix-xirka. U hemm huwa kien ra lil Gerald Strickland, dak iż-żmien il-kap tal-Oppożizzjoni, bil-fardal u l-armar tal-Mażuni. Akkuża bħal din f'Malta tal-1927 fejn l-influenza tal-Knisja u tar-reliġjon kienet għadha qawwija ħafna, kellha riperkussjonijiet mill-aktar serji. L-Ettore De Bono kien jafuh ftit nies iżda lil Terinu kienu jafuh ħafna u ħafna aktar. Terinu kien bniedem sakranazz u kien instab bejn 50 u 60 darba ħati mill-qorti ta' reati bħal serq u dikjarazzjonijiet foloz. Fl-affidavit iżda ma sar ebda referenza għal dan il-laqam. L-affidavit kellu t-timbru tal-prosekutur pubbliku ta' dak iż-żmien Viktor Frendo Azzoppardi, bilan li kollu pis akbar. Jingħad li meta Terinu firma l-affidavit kien hemm preżenti l-Ministri Nazzjonalisti Monsinjur Enrico D'Andria, Carlo Mallija u Carmelo Mifsud Bonnici il-Gross u anke l-Kummissarju tal-Pulizija Frank Stivala. Il-Prim Ministru Ugo Mifsud qal li huwa ma kellux jaqsam mal-affidavit għaliex ma kienx fil-Berġa ta' Aragona fil-ħin li kien iffirmat. Madana kollu kien akkużat li m'għamel xejn biex iwaqqaf it-tqassim ta' dan l-istess affidavit. Għaliex wara li Terinu firma l-affidavit kienu pubblikati mal-40,000 kopja tiegħu u mqassma ma' Malta Għawdex fl-ewwel jum tal-elezzjoni anke fuq it-sniter tal-knejjes u kien hemm każijiet fejn anke tpoġġew kopji fuq is-siġġijiet fil-knejjes. Wara li firma l-affidavit, Terinu inħeba f'dar fi triq Sant'Ursola fil-Belt Valletta. Gerald Strickland sar konxju tal-affidavit fil-11 ta' bil-lejl, meta ma seta' jagħmel xejn. Ma hemm xi ngħidu dan l-affidavit kien wieħed fals
u kien maħsub biss biex jagħmel l-akbar ħsara possibbli lil Strickland fl-aktar mument deċisiv. Minkejja dan kollu l-elezzjoni ntilfet mill-Partit Nazzjonalista u Strickland sar Prim Ministru. Xahar wara l-elezzjoni Terinu instab ħatim il-qorti li kien ħadd ġurament fals meta għamel l-affidavit dwar Strickland. Kien ikkundannat ċar ħabs b'xogħol ibes li ma' sentenza wara tnaqset għal 20 ġurnata ħabs. Is-sidin tal-kumpaniji tal-istampar li stampaw l-affidavit weħlu multa. Il-prosekutur pubbliku kif ukoll il-kummissarju tal-Pulizija tneħħew mill-kariga. Gerald Strickland twilet il-Belt Valletta f'Mejju tal-1861, studja f'Malta, fir-Renju Unit u l-Italja. U għabedejħu sem attiv fil-politika Maltija feta żgħira ta' 28 sena ġielet fil-Kunsill tal-Gvern bħala rappreżentant tan-nobli u tas-sidin tal-art. Fl-1888 kien innominat segretarju prinċipali tal-Gvern f'Malta, kariga li baqa' jokkupa sal-1902. Bejn l-1902 u l-1917 imbagħad kien gvernatur ta' numru ta' territorji li kienu jiffurmaw parti mill-Imperu Ingliż. Meta ġilura f'Malta wara loti tal-Gvern responsabbli fl-1921, Strickland waqqaf il-Partit Kostituzzjonali taħt it-tmexxija tiegħu. Kien kap tal-oppożizzjoni bejn l-1921 u l-1927. Fl-1924 rebaħ siġġu fisem il-Partit Konservattiv fil-House of Commons. Fl-elezzjoni ġenerali tal-1927 dik li baqgħet magħrufa għal każ ta' Terinu, il-Partit Kostituzzjonali li flimkien mal-Partit Laburista kienu jiffurmaw il-Compact kisbu maġġoranza ta' voti u Gerald Strickland sar Prim Ministru. L-4-11 ta' Lulju 1928 il-Belt Valletta. Is-Senat jivvota kontra l-estimi finanzjari tal-Gvern tal-Compact għas-sena 1928-1929. Vot li xel il-miċċa tal-ewwel ġlida politiko-reliġjuża tas-seklu 20 f'pajjiżna. Bil-Kostituzzjoni tal-Gvern responsabbli mogħtija fl-1921, minn barra li nħolqot Assembleja Leġislattiva, twaqqaf ukoll is-Senat li kien magħmul minn 17 membru. 10 minnhom li kienu magħżula u mhux eletti kienu jirrappreżentaw lill-kleru, lill-gradwati, lill-Kamra tal-Kummerċ, lin-Nobli u lill-Kunsill ta' Trade Unions. Fost dawk fis-Senat li votaw kontra l-estimi finanzjari tal-Gvern tal-Compact kien hemm iż-żewġ senaturi illi kienu jirrappreżentaw lill-isqof. Wara l-vot kontra l-estimi finanzjari f'Malta kien hawn aġitazzjoni sieħa. L-irjus bdew jisħnu. Saru dimostrazzjonijiet fejn dawk li ħadu sem għajtu slogans bħal Abbasso l-Kleru u Abbasso Kristu. Ir-rappreżentanti tal-Kleru waqfu jattendu s-seduti tas-Senat għaliex qalu li kienu qed iħossu li kienu medda. F'Settembru 1928 il-Knisja bdiet tippubblika l-gazzetta tagħha bil-Malti leħen is-sewwa. Gerald Strickland beda jemmen li l-moħħ wara l-inkwiet kollu kien id-dittatur faxxista Taljan Benito Mussolini. F'moħħ Strickland, Mussolini kien qiegħed jimbotta lill-Vatikan biex iġiegħel lill-Arċisqof Malta jidħol fi ġlieda miegħu bil-għan li l-Partit Nazzjonalista jerġa' lura fit-tmexxija f'qasir żmien. U għamel talba biex il-Vatikan jibgħat rappreżentant f'Malta biex jistudja s-sitwazzjoni li kienet qed tiżviluppa. L-inkwiet għal Strickland iżda kien għadu se jibda. F'dan iż-żmien wasal f'Malta patri Taljan, Felice Carta. Carta indbat f'pajjiżna biex iġib lura d-dixxiplina fost il-komunità tal-Patrijiet Franġiskani, patrijiet li kienu magħrufa l-appoġġ lill-Partit Kostituzzjonali. Għalhekk meta wieħed mill-patrijiet Guido Mikallef indbat lejn Sqallija,
Strickland protesta bil-qawwa u għamel minn kollox biex Karta li kien jikkunsidrah bħala aġent faxxista jitkeċċa minn Malta. Ġara iżda li kien mikallef li spiċċa tkeċċa minn Patri u Karta baqa' f'Malta. F'April 1929 wasal f'Malta r-rappreżentant tal-Vatikan, Monsignor Pascal Robinson, biex jinvestiga l-kontroversja li kienet għamet bejn Gerald Strickland u l-Knisja. Monsignor Robinson dan f'Malta xarejn. Ir-rapport li ħejja kompla tefal ħatab fuq in-nar. Fir-rapport tiegħu Monsignor Robinson iddeskriva lil Gerald Strickland bħala persuna li kien iħobb ifittex il-ġlied, li kien jiddeċiġi kollox waħdu, li ma kienx lest li jaċċetta kritika, li kien bra skrupli u li kien jimxi politika ta' tpattija. Strickland kien akkużat ukoll li kien qed immexxi kampanja antiklerikali maħsuba biex tkisser il-pożizzjoni ta' prestiġju li kellha l-Knisja f'Malta. Ir-rappreżentant tal-Vatikan iddeskriva s-sitwazzjoni f'Malta immexxija mill-Gvern tal-Compact kien bħala waħda ta' terrur u ta' żmien l-Inkwiżizzjoni, fejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-gazzetti tagħha kienu spiċċaw żarmati, il-qrati kienu medda, il-pajjiż kien daħal f'inkwit kbir u l-Knisja u r-Reliġjon Kattolika Rumana kienu attakkati fil-miftuħ. Fuq il-bażi ta' dan kollu l-Vatikan ingħata l-parir li jiddikjara pubblikament li Gerald Strickland kien persuna non grata. Fuq il-bażi tar-rapport ta' Robinson il-Vatikan bat ittra lill-Isqfiet ta' Malta li fiha tom l-appoġġ sieħ tiegħu fil-pożizzjoni li kienu qed jieħdu fil-konfront ta' Strickland. Strickland ċaħat l-akkużi kollha li saru kontrih u saħaq illi huwa kien Kattoliku prattikanti. L-Ingliżi akkużaw lil Vatikan u l-Knisja f'Malta li akkosta kollox ridu jimminaw gvern elett demokratikament f'kolonja Ingliża. Fis-sajf tal-1929 tkellem il-Papa Pio XI innifsu meta waqt laqa ma' numru ta' Maltin fil-Vatikan għalilhom biex ma jemnux lil min jgħid li huwa Kattoliku iżda ma jobdix lill-Isqfijiet. Sa dan it-tant fl-1930 kellha tkun is-sena tar-raba' elezzjoni ġenerali taħt il-Kostituzzjoni tal-1921. Il-ħamis, l-ewwel ta' Mejju 1930. Fil-knejjes kollha ta' Malta u Għawdex inqrat ittra pastorali tal-Isqfijiet dwar l-elezzjoni ġenerali li kienet ġejja. L-Isqfijiet iddikjaraw li min kien se jagħti il-vot tiegħu lil Partit Kostituzzjonali jew lil Partit tal-Ħaddiema jew ikun kandidat ma' dawn il-partiti kien ser ikun qed jagħmel ġnub mejjed. L-Isqfijiet ordnaw lis-saċerdoti li ma setawx jamministraw is-sagramenti lil min kien ser iwebbes rasu quddiem l-istruzzjonijiet tagħhom. I will endeavor to explain to you in a few words how the Maltese political crisis grew. Just before a general election that was due to take place in May, the Maltese bishops declared that it was a mortal sin to vote for the constitutional party of which I am the leader, or for the Maltese Labour Party that has been cooperating with me as head of the ministry in the Maltese Parliament. Jumejn wara l-ħruġ tal-pastorali tal-Isqfijiet, il-Gvernatur Duquesne waqqaf l-elezzjoni ġenerali u ħabbar stat emerġenza waqt li l-Kostituzzjoni ġiet sospiża. It-tensjoni kienet waħda qawwija ħafna. Il-ġimgħa 23 ta' Mejju 1930, id-9:09 ta' filgħodu. Strada Rjali, il-Belt Valletta. Gerald Strickland kien dieħel fil-bini tal-qorti meta f'daqqa waħda kienu sparati 3 tiri minn pistola fid-direzzjoni tiegħu. Li iżda l-ebda wieħed minnhom ma laqtu. Kien sar attentat taqtil fuq il-Prim Ministru. Il-persuna li sparat it-tiri kien Gianni Miller ta' 42 sena li waqt li spara qajjat "Listkom minn dan it-traditur?" Miller, magħruf bħala l-Hembet, saf arrestat. Jingħad li t-tiri ma laqtux lil Strickland għaliex fil-mument tal-attentat mara libsa blonnella ħabtet ġo Miller u bekk it-tiri ma laqtux il-mira tagħhom. Il-Hembet li kien mill-Isla fejn kien jgħix fi Triq is-Serena kien ikun ta' spiss fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fl-Isla fi Triq il-Vitorja u kien anke jorqod hemm.
Fl-ewwel gwerra dinjija saf internat wara l-instabħati illi qassam fuljetti sovversivi. Wara l-irvellijiet ta' 7 ta' Ġunju tal-1919 intbat 15-il sena ħabs wara l-instabħati li kien qatta l-bandira Ingliża u li kien ħeġġeġ lis-soldati biex iċedu l-armi. Ironikament, meta Strickland sar Prim Ministru, laqa talba li Miller kien għamel biex joħroġ mill-ħabs. Persuni li ltaqgħu mal-Hembed fis-sigħat ta' qabel l-attentat qalu li kien jidher fi stat ta' aġitazzjoni. Kien ilmenta li Strickland kien irrovinalu ħajtu bil-pulizija jarrestaw kull meta jkun organizzat xi meeting politiku. Xut partikolari li ltaqa' ma' Miller fl-għodwa tal-attentat qal li l-Hembed kien qallu: "Sa dalgħodu jgħix Strickland?" L-atmosfera fil-Belt Valletta fis-sigħat ta' wara l-attentat fuq Strickland kienet deskritta b'dan il-mod. F'salt wieħed folla kbira ta' nies inġemet fil-qorti u mliet il-kuruturi kollha xewqana li taħt idea taħtaf lill-assassin li kien diġà qiegħed f'idejn il-pulizija. Din il-folla malli għarfet li Lord Strickland xejn ma kien ġralu infexxet b'entużjażmu mill-aqwa u b'delirju ta' ferħ u f'applawżi u għajjat ta' Viva Lord Strickland u Abbażo l-Missjani li kienu ġelu lill-assassin jagħmel dan l-attentat. Il-folla b'applaws aqwa mill-ieħor redet il-bini tal-qorti u minn hemm ħarġet fi Strada Rjali fejn komplet bid-dimostrazzjoni tagħha. Billi fil-belt għal dan l-attentat kbir il-poplu der inkullat, il-pulizija malajr ħadet passi seri u Strada Rjali kif ukoll xi triqat oħra jinsabu massin mill-kavallerija u bases irdupjati. Gerald Strickland minnu fih ħareġ jgħid li l-attentat fuq ħajtu kien pjan organizzat. Min-naħa l-oħra n-nazzjonalisti waqt li ċaħdu li kellhom x'jaqsmu mal-attentat bdew imexxu l-kelma li dak li ġara kien kollu orkestrat minn Strickland innifsu biex ikun jista' jgħid f'liema sitwazzjoni gravi kien spiċċa l-pajjiż wara l-pastorali tal-isqfijiet. Fil-qorti d-diviża ta' Miller qalet li l-akkużat b'dak li għamel kien qed ifittex il-popolarità u li tant ma kellux ħsieb li joqtol lil Prim Ministru li spara fil-għoli biex ma jloqtux. Eventwalment, Miller instabħati b'8 voti kontra wieħed u ntbagħat 15-il sena ħabs b'xogħol ibes. Mistoqsija li qatt ma sabet tweġiba kienet dwar kif Miller li kien jgħix ħajja ta' vagabond sab il-flus biex 3 jiem qabel l-attentat xtara minn ħanut fil-Belt Valletta il-pistola u l-bullets. Kienu tqajmu wkoll mistoqsijiet dwar kif il-Hembed li kellu drieħ wieħed se takkarga l-pistola u jekk kienx hemm l-involviment ta' terzi persuni. L-Arċisqof ma ridx jemmen li kien hemm attentat fuq Strickland tant illi bagħat lill-assistent tiegħu għand il-Kummissarju tal-Pulizija biex jivverifika li min-naħa tiegħu ikkonferma dak li kien seħħ. Il-Gazzetta tal-Knisja leħen issewwa ma tatx importanza lill-attentat fuq il-ħajja ta' Strickland tant li damet 8 ijiem biex ċandret rapport żgħir dwar dak li kien seħħ. Fil-ġurnal tal-Vatikan l-Osservatore Romano inkiteb li jekk verament kien seħħ attentat fuq Strickland dan kellu jiġi kundannat. L-għada tal-attentat numru ta' partitarji tal-Partit Kostituzzjonali marru fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt Valletta petizzjoni li fija kien qed jintalab li jitkanta it-Tedeum fil-Knejjes biex jiġi ringrazzjat Alla talli Gerald Strickland kien ħelisa. L-Arċisqof iżda ma laqax din it-talba anke jekk f'żewġ okkażjonijiet oħra meta kien hemm attentati fuq il-ħajja tad-dittatur Taljan Benito Mussolini, il-permess biex jitkanta t-Tedeum kien ingħata min-naħa tal-Arċisqof. Xahar wara l-attentat fuq il-ħajja ta' Strickland, Ettore De Bono, Terinu, li tkellimna dwaru aktar kmieni, kien f'ħanut tax-xorb f'Tastema. U waqt li kien fis-sakra fost ħafna da u kliem ħażin, beda jgħid li dak li Miller ma rnexxilux jagħmel bit-3 tiri huwa kien kapaċi jagħmlu b'tir wieħed biss. Terinu tressaq il-qorti u weħel multa ta' 5 liri.
Il-kobba komplet titħabbel meta l-ħamis 12 ta' Ġunju 1930 ċertu Antonio Buġeja magħruf bħala Tony ir-Raġel li mhux l-ewwel darba li kien xellef difreħ mal-liġi marant il-pulizija biex jipprovdi informazzjoni dwar proposta li kienet saret lilu minn ex-Ministru Nazzjonalista 3 snin qabel biex jeħilsu minn Gerald Strickland. Buġeja qal li fis-sajf tal-1927 ftit jinbiss wara l-elezzjoni ġenerali li kienet għadha kif saret mar id-dar tal-ex-Ministru Nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonnici il-Gross f'Bormla. Buġeja stqar li dakinhar ma kellux flus u kien marant Mifsud Bonnici biex jgħinu għax kemm il-darba kien der bħala l-avukat tiegħu. Kompla jgħid li Mifsud Bonnici der rabjat ħafna għaliex Gerald Strickland li kien għadu kif sar Prim Ministru kien ordna li jsiru tfittxijiet mill-pulizija fid-dar tiegħu u tal-arusa tiegħu. Antonio Buġeja qal li fim minnhom Mifsud Bonnici staqsih. Għandek xi ħila teħlisna minnu? U wieġeb fin-negattiv. Min-naħa tiegħu Mifsud Bonnici qal li meta Buġeja mar biex ikellmu tant kien xurban li nies li kien hemm jistennew biex ikellmuh ħarġuh il-barra u tawh f'idejn il-pulizija. Il-parir li l-pulizija kienu nataw kien li waqt li Antonio Buġeja der li kien qed jgħid il-verità, mill-punt legali l-aġir ta' Carmelo Mifsud Bonnici ma kienx jammonta l-reat għaliex l-istigazzjoni dwar Gerald Strickland ma kienitx saret fil-pubbliku. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, Ari ta' Claudette Tabela Baldacchino u Anton Falzon bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.